F'artiklu fil-ħarġa tal-lum tal-ġurnal The Times, l-espert Edward Malja ddeskriva bħala ipokrezija l-kritika min-naħa tal-Partit Nazzjonalista dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li għalaq temporanjament il-Park tal-Familja Fruit Line minħabba ħruġ ta' gassijiet ftit metri l-bot mill-impjant ta' riċiklaġġ fl-istess lokalità. Għal Edward Malja hija stramba kif il-kritika dwar di kwistjoni ġejja minn persuni li għażlu jibqgħu sikta f'sitwazzjonijiet simili fil-passat. Kien ix-xahar li għadda meta l-istess Edward Malja mexxa tim ta' esperti li minnaħa tagħhom kienu tal-opinjoni li l-Park tal-Familja f'Marsa Scala jingħalaq temporanjament wara li investigazzjoni li għamlu sabet li ħsarat tekniċi fl-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin qed iwasslu għal emissjonijiet fl-arja ikkawżati minn ħruq ta' gassijiet. Edward Malja konferma li din ma kienx l-ewwel darba li gassijiet kellhom jibdew jinħarqu minn meta l-impjant beda jopera lura fis-sena 2010. Madankollu, jgħid Edward Malja, ħadd mill-awtoritajiet ta' dak iż-żmien u mill-amministrazzjoni preċedenti mandenja jitkellem u jieħu l-passi meħtieġa dakinhar. Kien minħabba tul ta' żmien biex jitranġaw l-ħsarat li nqalgħu fl-impjant li wassal biex it-tim ta' esperti ta' parir il-Gvern biex il-Park tal-Familja jingħalaq temporanjament. Edward Malja insista dwar ħtieġ urġenti li jkun hemm monitoraġġ kontinwu fl-akwati. Sa dan it-tant fi stqarrija b'referenza u bżieda ma' dak li qal Edward Malja fl-artiklu tiegħu fil-ħarġa ta' tnejn tal-ġurnal The Times, il-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli, Ambjent u Tibdil fil-Klima qal li għas-serħan tal-moħħ minkejja li l-emissjonijiet mill-impjant ta' Sant'Antnin sal-lum baqgħu pożittivi qed isir monitoraġġ kontinwu tal-arja minn Marsa Scala stess. Dan bħala prekawzjoni addizzjonali u fuq parir tar-review team immexxi mill-istess espert Edward Malja. Għal dan l-iskop qed jintuża apparat speċjali tal-MEPA u dan għal benefiċċju tal-ħaddiema tar-residenti u ta' dawk kollha li jiffrekwentaw iż-żona.